Popolari. Għandi bżonn ġħati jħod l-ħsib d-frejja tajjena, ġviri. Sorry, love. No, she's my sponsor. Wasalna sabiex niltaqgħu mal-mistiedna li jmiss. Fil-fatt din il-mistiedna li jmiss ftit tal-ġimgħat ilu fuq Facebook tellet video b'kanzunetta oriġinali li kitbet istess, kanzunetta li tirrakkonta ħajjitha. Minn xi xaddit mit-tfulija tagħha u dan il-video li tellet kien popolari immens. Finqas minn 24 siegħa irnexxielu jatratta li jarawh il-fuq minn $250,000 ruħ. Qegħdin nitkellmu dwar Xajli Kassar. Ġomma ħafu torpida, darba waħda fast xnejna, nara tifla ċkejkna, trozza li putik bla waqfin. Telqet fjur għammin ideja, għaddit inqasam riġleja, imħabba mbidlet minn fteġitu. Xajli, kif int? Alright. Dil-kanzunetta li għadna kemm smajna issa hija kanzunetta oriġinali tiegħek. Inti ktibta? Ejja. Kemm domtek tiktibha? Jumej. Jumej. Imma minn dejjem hekk inti tinteressa ruħek fil-lirika tikteb il-kliem. Sa minn dejjem kont naqa. U kif bdejt kollox? Kellu immaġinazzjoni kbira. Qed nivvinta l-affarijiet u ekku. Minn fejn inti Xajli? Mill-Marsa. Kemm qegħdin aħwa? 6. Bija. Bik. Jiena dil-kanzunetta oriġinali tiegħek li saret ferm popolari, kważi iktar minn $250,000 ruħ rawha f'madwar 48 siegħa, ġifieri għal Malta hija numru fenomenali. L-inna bħala tim ta' produzzjoni ta' One Night Stand vera impressjonatna, l-klim vera sabiħ, imma qabbel vera tajjeb, ovvjament inti tkompli żowwaqa bil-vuċi sabiħa tiegħek. Tant impressjonatnek li smajnija vers, ktibnija vers u fiha ħafna x'tifhem. U nixtieq li forsi kif kienet ta' aspirazzjoni għalina din il-kanzunetta li ktibt int tkun ta' aspirazzjoni għal telespettaturi li qegħdin jarawna, allura li għamilt jien qbad l-iktar minn versi li laqtuni lili. Ħanaqrahomlok u nixtieq tispjega li naqra xi xtaqt tfisser bihom u x'messaġġ tixtieq twassal bihom. Tajjeb? Nibdew bl-ewwel vers? L-ewwel vers jgħid xi ħaġa hekk. Mulej għaliex għandi ngħaddi minn dawn kollu li qiegħda ngħaddi, għadni tfajla ċkejkna, għadni tifla ċkejkna. Għax kont għadna żgħira u kont diġà tnaddi minn ħafna affarijiet. Inti tlift lill-missierek ta' żgħira. Kemm kellek żmien? Sentej. Ilma mixtejt hekk fuqek ta' dak iż-żmien, meta kellek sentej. Kont naqa' miġnuna. Kont imqarba? Kont ribelluża? X'kont tagħmel? Insabbat il-bibien, nkisser. Ħafna affarijiet. Imma meta tirrabjahom hekk, eżempju, ma kontx tibża? Ma ħsibx jien. Kont teqpa' xorta waħda ribelluża. Naraw naqgħat tinivers xejn, tinivers jgħid xi ħaġa hekk. Tifla ċkejkna, trozza lib u tibki bla waqfien. Għax ħassejt innuqqas ta' missierju. X'kien qabdek l-iktar dwejja meta kont żgħira? Li naf li għandi kamandja u qatt ninsa naraħ. Kont tibki ħafna? Il-vers li jmiss kien jgħid bikja wara bikja il-karattru trabba sod. Kif ħaqbad infehmek. Għax bħal meta xi ħadd jgħidlek ċajta ma tistax tibqa' titħaq speċjalista ċajta, allura ma tistax tibqa' tikbi għall-istess ħaġa laqqas, fimt? Tħossok li kbirt malajr? Ħafna. Hekk it-tfulija tiegħek taħseb li kienet differenti minn tfulija ta' tfal oħra? Ħafna. U l-esperjenzi li għaddejt minnhom tħossok li għext tfulija differenti? Ejja. Versi ieħor jgħid xi ħaġa hekk. Il-ħajja ma kienx faċli, elbit at-tentazzjoni. Waqajt għan-niżla. Taħseb li kienet l-influenza ta' nies oħra, ma biex waqajt għan-niżla jew għax rittint? Li għax ħassejt li billi speċi minn ħajm interessaħ, fimt? Ħassejt li qisu m'hemmx skop għalik iktar? Eżatt. U kemm kellek żmien imma da bej wieħed u ieħor? 12 sena. Versi ieħor jgħid xi ħaġa hekk. U hemmhekk batt in-niżla u minn hemm saret l-ikbar bidla. Għax imbdiltu, ma bqajtx li kont. X'kienet il-bidla imma? Waqajt għal ċertu vizzi. Tirrakkonta kif darba fost l-oħrajn ġratlek ħaġa lillum il-ġurnata mnalla ġratlek għax inbidlitlek ħajtek kompletament u nbidlitlek għat-tajjeb imma. Ntqajt ma' ħabibti. Fejn iltqajtu? Għandu kun il-bandli u kienet għadha tikbi, għammek intqajna speċi kienet ndejqa fuq ħaġa oħra jien fuq ħaġa konna tnej waħedna. Imma ma kellikx ħbieb inti ġieri? Le, jien ma kelli l-ħadd. U laqasi. Qed ngħid konna niġu boljati. U ma speċi sna jien naraħ hemmhekk tikbi mort nistaqsija x'ġara l hekk qalt li
Għax hekk u hekk, tra nista' ngħinek. Però qabel dil-ħabiba partikolari, ġifieri ma kellikx ħbieb oħra. Mhux assaġġ ħbieb mhux l-istess. U x'kella dil-ħabiba partikolari biex stajt tafdaw forsi l-oħra ma konx tafdhom? Għax kienet l-unika persuna li meta eżempju ngħidu l-ismu ġallek hekk u hekk tgħidli nifhmek. Imma vera kienet tifhimni fimt. U meta staqsini xi ħaġa mhux għax kurżitajra vera jinteressaha. Xajli inti tgħid ukoll li parti mir-ribelljoni tiegħek huwa li xtaqt issirhom ta' żgħira, ta' eta żgħira. Għaliex? Għax kon ngħid li kolli raġuni għal xiex ngħix. U taħseb li kellek raġun li tgħid hekk illum il-ġurnata? Nalla ġara li ġara. Għaliex? Għax issandi għal xiex ngħix. U kienet waħda mir-raġunijiet għalfejn erġajt qomt fuq saqajk. Eżatt. Versi ħor minn din il-kanzunetta interessanti tiegħek tgħid. Din it-tfajla hija jiena u ħajt inbidlet minħabba patt. Għax xinu Britni konna għamilna dal-patt li ma twarabniex palma kien għamil ħaddieħor u ma titradinix. U minħabba li kien hemm miema ġenbi. Kif għamiltuh il-patt imma? Konna ddeċidejna speċi kienu jwarbuha wkoll, fimt? Lora konna għamilna weda li ma titlaqx palma talaq ħaddieħor. U min qal lil min li ħatamlu dil-weda inti lila jew lilek? Itnejli aħna. Itnejli xulxin. Itnejli aħna. Vers vera interessanti mill-kanzunetta oħra jgħid ġiżirana bħala tifkira biex ġara ma ninsew qatt. Konna xajna ġiżirana għaw tkun qalb u tnaqat. Broken heart. U jkollok best friends fuqha. U għandek nofs inti u nofs il-ħabba tiegħek. Eżatt. Vers ieħor jgħid li huwa l-aħħar vers il-moral ta' din l-istorja huwa taqta' qalbek qatt. Ma tixtaqta qalbek għax inkella ovvjament iġilek bħala tinżel in-niżla. X'inhu l-messaġġ tiegħek il-żgħażagħ oħra li forsi għaddejjin mill-istess sitwazzjoni tiegħek, sitwazzjoni forsi ta' bullying, sitwazzjoni li għandhom sfidi xi jaffrontaw, hekk x'tgħidilhom inti? Biex ma jaqtax qalbhom hu. Avolja tkun triq diffiċli imma tammen fek innifsek. Xaj li iktar tard ħanaraw li l-ek tkanta wkoll, ovvjament din il-kanzunetta oriġinali tiegħek, hawnhekk ħatkanta live. Rrid tinsaqsik naqra xi ħaġa dwar il-kant jiena. Kieku kellek tagħti marka lilek innifsek, kemm tkun eċċitata wan l-inqas u ten l-iktar qabel tibda tkanta. Eċċitata qabel nibda nkanta. Minn 1 sa 10, 100. Meta bdejt tara l-views tal-Facebook hekk tilajna x'da ovvjament kull darba il-ġurnata li tellajtu inti mill-ewwel sploda s-social media. X'i bdejt tagħmel? Saqsilhom nitbellaħ. Sejra mama, ara l-views, ħassejtni kontenta. Għamlu kuntatt miegħek niesek wara li raw il-video? Ħafna. X'qalulek? Qalu li kelli ħafna pożittivi u bdew jgħidu li jentom ħafna. Kien hemm min qal li ħafna affarijiet sbieħ u li qajjimthom fuq sieqhom u li qed jagħmlu fihom infushom issa. Dorna l-versi wieħed u stajna ovvjament nifmu l-istorja ta' Xajli ħafna ħjar. Imississa li Xajli sabiex ovvjament turina t-talent tagħha tkanta live il-kanzunetta oriġinali tagħha. il-ġnina, nara tifla ċkejkna, trozza li tikbi bla waqfin. Telqef jura min ideja, bdiet inqatta min riġleja, l-imħabba nbidlet minn ferġiet u ġieħ. Kienu tlieta ta' fil-ħodu din it-tifla għada taħseb dit timmaġina li kieku il-missira kienet laħqeb dit tistaġeb hemm waħedha titkisser bil-ħsibijiet dit tikbi u saqsi l-alla dat tibta' mistoqsijiet mulej għaliex għandi ngħaddi minn da kollu leda ngħaddi għadni tifla xkejkna tant kulħadd jistaqsini x'ġarali kumu nagħmel bismilhom nagħmilha ta' xejn mhux xejn ħadd ma jafx vera nħoss ħadd ma jżommni fix-li dejn iżda bikja wara bikja il-karatu trabba sotu din it-tifla xkejkna tant saret fajla bil-mod il-mod
Il-ħajja ma kienx faċli għalbita it-tentazzjoni minn da kollu li għaddit ma baqax tifla innoċenti. Semmi l-Alla u l-Madonna tniżilhom hemmhekk mal-art. Kienet taħseb li żmien għadda biex tinbidel u għatar. Mbagħad minn hemm qabdet in-niżla u hemmhekk saret l-ikbar bidla l-ġojnt imwaħħa l-enfis waqba gaxxa moħħa fuq il-fida. Darba waħda fost il-ġnejna nara tifla ċkejkna trozza li putik bibla waqfin. Fjur minn ideja bdiet inqatta minn riġleja l-imħabba nbidlet minn ferġiet u ġir. Din it-tfajla għamle ħbib l-ewwel ħabiba li qatt kellha kienu jpallaw fuq problemi tnejn ħassewhom ġewwa l-ġenna. Ġiżrana bħal tifkira biex ġara ma jinsew qatt u bekk dejjem imxewwi trid iddeċidew li jagħmlu patt. Wedni li qatt mintħadd insa wedni li ma ċaħħadniex qatt ma kelli xi ħadd bħalek qed nitolbok tinsinix u mbagħad kelma ġġib l-oħra saru l-alla ta' xulxin. Għaddew it-tnejn minn ħafna it-tnejn bħew matul l-isnin iżda waħda żommit l-oħra tnejn li huma maturaw u l-abtit li daw kellhom minn ġo moħħhom iżarmaw. Il-moral ta' din l-istorja huwa taqta' qalbek qatt għax din it-tfajla hija jien u ħajt inbidlet ħabba patt. Ngħid grazzi lil mini baqajt ngħid grazzi lil mini baqajt Ngħid grazzi lil mini baqajt